Jiena Lienna Llul u illum se naqralkom poeżija mill-ġabra l-inventarju tal-Kamra l-Kaħla. Fuq kamra, l-ewwel. Kamartek purtiri l-elà birqajja kannella. Int fuq is-sodda titgħawweġ satejn puplesija muta bla dbajja. Tpoġġi jdejk salib fuq sidrek, titlaq il-barra nofsija qabel attakk panikus ieħor u terġa' lura tott madum maqsum. Fuq kamra 2. Dil-kamra fija inventarju ta' mara kaħla jisimha Lela. Bambin iswed ħriġnieh fil-miliet u għadu barra. L-ożor bojot parit ġismek antikwat. Arloġġ wieqaf fuq is-sija li twelid fiha, album b'ritratti bojot u sofor. Radju jtektek talb skantat, il-garigorijiet ta' moħħok spiralli storduti, it-teto ma tarqati nixxi minn ħalqek. Lottijiet iqarmċu nofs ta' nar isħan, kuruni tiddubbhom b'xejn, imkatar imqattejn. Srivet użati, tazzi tal-kristall ta' parsi, labsijiet mibruxa kemm. Ma kontx iġġemma kollox, imma kważi. Majjalata, balbuljata, kapunata. Tara, it-tomit tiegħek kważi kollha għata jispiċċaw. Fuq kamra 3. Dil-kamra fiha ir-riħa tiegħek mhux flokk jew qalziet, idejk vjola voċiferu, dbissima mmermra ta' affekti twilet f'ħoġora, tikmix pareċ il-lożol flanella mimlija boċċi, saqajk stirati missu tarf is-sodda ħafif, nifs ġewwa, nifs barra, taqt lesti ġbin. Xarek gris u ma tibkix. Mem ebda biki mal-wasla u għatluq dal-biki kollu m'għandniex nambuh. Fuq kamra 4. Dil-kamra fiha int li dejjem trid tipprova tifhem. Talba nfurrata bil-ħajt isfar, 29 punt li bqajt tisħaq fuqhom u ieħor biex tgħid 30. Il-poeżiji ma jeżistux biex tifhimhom u għalxejn tħares lejn dufrejk biex jgħaddi l-ħin. Libsa ħwejjeġ perpura hi u jekk ma ħsilx idejk tiġix tmeslaħ miegħi.